bħal li kull minn nil nil għal din il-puntata ta' marka paġna. F-marka paġna nil ma, ma kittiba, ma ħassiba, ma riċerkaturi, ma artisti bilan li insirna fu maħjar per ta' ta' test e, malti e, li u importanti għal-jom li marka bximot ħajjitom jow xol taħħom. Il-lum serinkun kun edha nitkellem ma' Loran Vella. Loran Vella jja kittiba, jja romanzira Maltija bazata Brussel. Fl-2018 -e eh, Loren rebħet il-Premju Nazzjonali tal-Ktib għal-Romanz taħħa eh, Rocket. l publikazzjoni taħħa ija Romanz jismu Marta Marta li ħareċ is sena li għaddit, publikat minn ID Books. Eh, Xola ġi maqlub u i publikat bl-Inglis minn Praspar Press, dar tal-publikazzjoniet eh, l-Ingilterra. Eh, publikazzjoni bl-inglis ta' ija What Will It Take For Me To Leave? Traduzzjoni u koll ta' Katrina Storace Loren, grazzi tal-l-għajt l-istadina t u grazzi u koll tal-li ġejt minn-bot, minn Brussel Mux da' sekk il-bot, grazzi ħafna rejġil vera, vera, no' pieċir li t-istadini għal-dawla farijiet. Kif inti? All tajba. Wasalt il-bira. Sewa. Tajjeb. Illum se nkunu għedin nitkelmu fu uh, dalle il-ġjalla ta' Paul P. Borch. Imma qabel, ġifir qabel ma nitħlu għal-ktib li ġibt miak illum, jina f'daw il-puntati dejem nitla, isu ftit mitfolija. mitfulija. Għax nħossi li t-għaribni ma' l-mistedna. U isni dak li xtaqt inkun minn għandek biex nibdew u huwa xwaslek għaw xin u ma dawk l-elementi fit-tfulija tijak li għamluk il-persuna, l-kittiba, il-ħassiba bl-interessi partikolari tijak, il-tradutriċi u kol eh, li jintillum. Ara, eh, il-għenajduwek -e li fit-tfulija tijaj trabbejt f'appartament il-li kien fi ħafna kodba ummi uh tħob taqra missiru kol, jaqraw, kienu għobu jaqraw bil-Taljan, uh, bil-Malti, bil-Inglis, ġvidem kien għem dawk il-kodba, uh, ummi kienet id il-pjanu. Allura kella ħafna uh, biografiji ta' kompozituri, per eżempju, in kodba dwar il-mużika, eh, il-papa tijek kien ħafna il-requiems, allura għandek il-mużika, il muzika il l lps informazzjoni dwar il-mużika. Ġiri trabbejt f'ambjent fejn l-affarijiet kienu eh, importanti ħafna. Kollezzjonist ambient ambjent ukoll fejn eh, oġġetti. Eħe, eh, eh, ħafna, eh, kulturali għandhom post partikolari. Eżatt, eh, ġiri dar u kol kif ta' finti, ħafna affarijiet kienu jamlu muma bl-bidejom, bl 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 kien kienem ħafna kodba dwar il-xol bl-bidejn, eh, kodba dwar xolta ma strudasġa, kodba dwar il-ħija taġbiri, djem kienem dawn il-għal kull mistoqsija li kienikolli, jommi għetaj li għan fitxu fil-xikti biex naraw kif jek nsibux risposta għal din mistoqsija. Għam, ġifiri jaqraw mux knetġa ħagġa li jissu jimbuttawk leja. Le, le, mozz, jissu naturali ħafna, il-rigali kienu jikunu kodba, ħafna drabi, għal l-uqsnini, għal miliet, jissu mozz. U inti wasal tal-kidba mit teatru għax ma semmejġ fl-introduzzjoni li inti għandek il-ħajja fl-arti performattiva mm -hmm. u uh, fit uh, uh, teatru Ġifri l-ewel isu kienem, naħseb kienem kidba fil-għaddeja fil-waqt mm -hmm. li kont għettibni naħseb il-karriera teatra li Il-kidba dejem kienet hemm imma iktar millat ta' kidba li għannifsi, kidba ta' djarji, kidba ta' poeziji, għalija. Kidba <laughs> ta' stejer osra, fna drabi bl-Inglis kon niktab, meta kon zir, għalli kon naqra malti u kol. U jisu bejt 92 u l-2004 il-fokus principali ta' xol teatrali kien il-teatru, ta' xol artistiku kien il-teatru, teatru sperimentali kont il-ħajati kien kienet kollam dawra ma' teatru, ġi kon il-teatru fil-ħin liberu tijaj konna għallem il-teatru, kem bħala suġġet drama u kif u koll università konna nil-lekċerja so. fil-teater studies. Ġifiri, l-ewel kena mit-teatru, man bat isu uh, fl-2004 ġitna dil-idea għal-proġett ta' kif għattaw ha, il-sajf tal-2004. So. Pers li konna għallem il-sajf kienu fisser kważi t-letxur bla U minn hemm ma' Simon Bartolo deċidejna illi nippruvaw nikdbu din l-istorja għal ħatfal għall-adolescenti. Peress li konna naqraw dak it ta' kodba minna żmien konna naqraw dak it-tip ta' kodba. U għed tirreferi għat trilogija U għemmek l ewwel kitba vera li bada bħala proġett li mux li naħdu, mu konni naħsbu li ħajġi publikat, ovjament kien proġett għalina biex naraw jek jirnexilniex. Kontu tafu il bidu li ħajin qasam f'tlet kodba jew dik Isu konna nafu li l-istorja tikber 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 u iżda mbagħad meta meta mbagħad avviċinajna lil Merlin u għednilu l-Kris Gruppetta li għandna idea għal din l-istorja da xej fantastika. U meta għalilna li huwa interessat, iddeċidejna mbagħad verament naħdmu b'mod kompletament differenti. Ktar Eh, ah, ok, dan ħajġi i-publikat, ma l ridu naħdmu biktar uh, deadlines u kif għan asmu x kif b li ġi publikat Ta' sewa. Kompletament differenti, ovvijam. So, Ta' sewa. Um kien f'dak il-punt li isu l-istorian asmet fitlet bitċiet mm -hmm. mill bidonet umbat wara li mm -hmm. daħlet il-publikazzjoni. Mm -hmm. sewa sewa. U um, dal-axħar Marta Marta huwa romanzi tar-Immirata tal-udjenza uh, adulta mm -hmm. u xek imma titħajjar terġa' tmur lura għal le. Um, isu nħoss li ma kull xogħol um, kull xol huwa jisu e, sfida mi għajn nifsi, għana rejn nishka paċin għamela biex so, nimxie għal pasli li jmess, dejem so. ek, ek naranis, bat nista nimxie għal li Su jisni so, kon li għara daw kisnin kolla, għam snin domna naħdmu uh, fuq trilogija tal-fiddin. Konna fil li sarit nimxi, ma rix nipqa għal atfal u għal-adolescenti ta' sa' 13 sena, imma nishtiq nikteb iktar għal-udjenza ftit ikbar, pero ma konċ l-esta nikteb għal-adulti għallura xo li kene mis kien għal-young adults, 15 sena u ftit ikbar, u għaradik jisuf l-2013 id-deċidejt niprofa l-ewel ħagġa jen nikteb l-ewwel storja tiegħi għall-adulti li kienet dawn l-erba' ma' Marlandi. Sewwa. Isu minn hemm li wasalt hemmhekk qed jien hawnhekk eda fejrit fejrit nasal bħala għal minet fil nikteb fil-post tiegħek. Eżatt. Ħdimt bil-novelli, ħdimt bil-romanzi. Anke ġabra ta' osra, qosra, bil-bi ġewwa Fil-fat issa edha fil-fazi fejn ma nafx xinu l-proġett li jmiss, ġifiri dan u għaf fazi ta' ħafna qari, biex bil-mot il-mot nidentifika l-proġett il-kbir li jmiss fil-fat dik kena ċaħġa li ċtaqt insaqsi kiktar il-qoddim u kol fej forsi fil-ħsibijiet tija proġett ta' kidba ġdida, man kajek forsi il-proġett ta' du wasalx

Ma kienx għadu publikat, ġviri, unbat me ta' il-konkurs, ġi publikat. fl-84. So, il konkors b'uġelli, tafx xiftit fuq u nti, laqas, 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 Mela, u laqas, laqas, U laqas, laqas, mill laqas, laqas, Maltin meta laqas, il laqas, laqas, laqas,

Storja fuq eh, dalle la storja ambienta ta' isu fil-bidu ta' seklu 20 jekk fem tsew tiftaħ selmun, selmun jibqa uh, selmun eh, dawk il-posti jizbih li għadhom ma'ntmessux mm -hmm. umma u għandhom karatru għal-jom fil-ktib ja storja ta' tlet ġenerazzjoniet ta' tarġil illi jaddu isu minn um, l-ewwel ġenerazzjoni a ġenerazzjoni ta' tabdiwa li jgħixu fil tramuntana ta' Malta, e l-istorja ta' keli li l kelli kollu tifel Marju, Marju isu jiprova jieħu minn dak li ħallilu mill-ħajja li ħallilu warajh missieru, mbagħad it-tifel ta' Marju li uh, jaħdem il- It-tarts xek xekk uh, Birkirkara ġifieri jitlaq kompletament. U għandek isu il mistoqsijiet li għedin joħorġu fl istorja fil-waqt li għedin segwu l-passa d-dej minn ġenerazzjoni għall-ohra mistoqsijiet xifur għal-iktar jekkux il-karattru li nirtu jekkux il-destin, jekkux il-fatalizmu, jekkan nix kontrol fuq il-destin. Ta' mistoqsijiet isu eżistenzjali bħal. U kol naħseb isu l-linja bejn xinu normali, xinu normali u xinu l ġental moħ Naħseb da' unu malija isu temi li ħarġu. Imma qabel ma nibda niskopri naqrinti xtaħseb taħseb xinu ma t-temi importanti għalik f'dallej l-ġi għalla. كيف دخل في حياتك الكتاب في لما مومنت متى قريته الأول دربة و ألفين في السن سبيتشا تست مبورتان هافنا ليك. أرأينا فري دسبيتين اللي ما قريتوش في واش هو مكتوب برشلين كتاب في تمن في البدو تتمنينيات إن كتاب بموات اللي ترات تهافنا السيتواتيوني تا تا ال النيس اللي يعدو تا الزعزة اللي يعدو يتلو في fil-ħajja fil ħajja tal adulti fit tmeniniet li, li kienet realta kompletament differenti minn tal-lum. Pero mm -hmm. e, daħal fħajti pittos reċentament, uh, e, jissu xie tlet snin ilu, tlet arba snin ilu, għax e, lajt il-kopja il, -il e, pala -rigal. E, u kien daħal fi żmien meta jina konta da propju f'dak il-fazi fejna e, wara, wara, li, li Harriet Rocket, ma konċa għaddin għaf il-proġett li mis Harriet. Għalli daħal fħajti għalix kienem fazi ta' zmin fej kontet naqra ħafna xolijiet bil-Malti u bdejt nfittex xolijiet li ma konċa niqrajt u minn żminijiet mux li għaddin kidbu, issa li nkidbu dan il-seklu. Ta' qabel id-disajnijiet propju. Għalfejri t-muremmek, qabel id-disajnijiet? Kont, l-għalnet rrit naqra tip ta' malti miktub b'mod differenti mill-li jinkitab il-lum u ovjament b'mod mod differenti mill-li il-lum. jiena bħala kittiba li niktab bil-malti rrit ndawar li l-nifsi kidba bil-Malti minn uh, zminijiet differenti. Rittamil użu fl-it arkeoloġi. Eżat, eżat. Dik zgur għalix meta nkun ħan iktab, meta nkun ħan ibda proġett, jisnin li l-nifsi bħafna um, xolijiet illi jew minnħabba l-lingwa, jew minnħabba s-sujġet, jew minnħabba l ħsib E, jistawetuni xaħġa. So, uh. Kontet naqra bil-Malti iktar mill-ja suġġet imma l-lingua n-nifissa. U meta, meta, dakizmin kontet naqra eh, apparti Borċ, kontet naqra Lino Spiteri, Toni Kassarderjen, iktar eh, l-Ura, eh, Juan Mamo, Giuzell Ulmer, Sergi, kontet naqra kidbit minn zminijiet differenti. Imma xiskolla hama... l-għura, għaxe t-semmi s and... kanoniċi fil-letteratura fill maltija. Dan naħseb li li kħarġ kif min... il-ferħ li kelli juna naqra dal-lilġi għalla, stramba li għetnuż għal-kelma ferħax u romanz t-il ħafna li jitratta depressjoni. Però nammetti li jienu naqraħ kont et nomot il-sentenzi miktubin, il-lazla tal-klim, il-ħsejjes tal-klim. Għalix kien malti il-li kont et il-li u malti li murlura fi zmin sew. Iktar il-qoddim ma tabdejt nara xo li għamil Paul B. Borċ, mux biz bil rumanzi għaw imma bil-reċerka etnografika tijaw, eh, rigward ta' użanzi maltin li jett jintilfu. Indunajt kem u palman hossijen kultant. Għandu eh, dan il-proġett enormi li vera u ambizjusu, vera u proset li jett jamlu, li jamel di eh, ikkellem il nies il-bdiwa li, li jamlu xoll il-li jett li jett jet jintilef, użanzi li jett. أتعيبوا و أتبعوا لما هم هاتن تلفي اللنجوة لما هم هاتن تلفي اللنجوة دي كده كلو امبورتنتي لها مربوطة مع مع بارتي رورالي تلهاية مالتية U ta' Malta nifissa li mhux biss il-lingwa qed tintelef imma u mhux biss l lużanza imma anki l-art n sfortunatament s-fortunatamente, Mm ukoll is-sentenzi tiegħu twal ħafna li hija xi ħaġa li rari fis-sens li li tixtieq taqra m sentenza minnhom naħseb tieħu kważi paragrafu sħiħ u naħseb dik ukoll tagħti isulok għal ħoss ta' Malti. Naqri ktar arkajku wkoll. U ovvjament bdejt ninduna wkoll illi il-Malti tiegħu li joġobni ħafna kienet jintuża biex jittratta suġġetti li għal kemmet qed jinkitbu fit-tmeninijiet huma suġġetti pjuttost għadu validi llum fejn tidħol id-depressjoni ċertu mistoqsijiet vera validissimi ta' dwar l-identità, ir ruol fis-soċjetà, ir ruol tal-individwu fis-soċjetà u ħassejt illi kienet lodda ta' kif nista' Malti li forsi qed jintilef biex net, li ġejm forsi iktar mill-qedem biex nindirizza kwistjonijiet li interessaw li li fil-romanz fil li nixtieq nikteb um, suġġetti li huma iktar ta' kif tgħid validissim illum dwar il-ġeneru, dwar uh, l-kwistjoni tal-abort, il femminizmu U dak li konta ti U t isu taq lodda? b'mod isu for ftit iktar konkret? Kif taqra Kif t għal lodda? Xa ti fuq paragrafu t fil-kraft, fil-ħadma, fil-binja tal-ħadma, jew jew jissu proċess iktar subkonxju li li ma tkunx taf, tkun edha t-osserva, tkun edha taqra bħala binidma li l tħob taqra u taf, xandek t stilistikament, imma jinnaf tkun tamela b l-studio biex um, li un bat jimforma l kidbati għak, tkunet tamlu b naf jinaf metu kollu set n tħalli isu tejt isa naraw xieġrinet no serva l-stil mm. naf isu kifinu naf kifin biniddi isa naraw xieġri um, Mux dejem l-istess ovviament kultant jeket nintilef fil-rakkonti fil n-nifsu man kun xirritni għafni hu n-noti wek pero metan l-ura uh, literalment bdejt uh, Nikteb ċertu klim, infittesh, infittesh it-tifsira u batni hu fejn, per-eżempju, infittesh fi glossarijin għara kif jenħadem kelma, per-eżempju, fi espressjoni ċertu espressjonijiet minn fejġejin għal fejken kif jorbtu ma' farjiet oħra Użajt il-glossarijiet jowk, għala xnaf uh, użajt uh, Użajt uh, liba glossarij Għandu um, jgħet minnom nismaħom jgħajdu dwar ċertu um, zanzi maltin li huma intervisti ma, ma bdiwa u raħħala ġiri dak u għet minnom. U ovvjament anka kodba ta', ta kittib oħrajn, pal-ġużi għat, um, din għalija nizbaħ um, parti ta' ricerka. Meta, per nitlaq minn kelma wahda u nintilef nfittax uh, fil-dizjonari, nfittax fil-glossari, U ma kull ħaġa li naqra jibdew jitwildu l-personagġi, s-situazzjonijiet, jibda nisma l-vuċi tal-karatri li konħan għan semmi illi f-Marta għandi zewċ personagġi principali li huma zewċ nisa li għandhom 8 sena. Għallurina kontet fitta xukol Dolores u Konċetta, Do -kon Maltin, nisa Maltin li maridux -mar jiexu um, ħajjetom -um, uh, kif mistenni minnom fi soċjetà Maltija uh, u rritna nara xtib ta' kodba kini għarawuma, mux bis Maltin, anka franċizi so... u -fran u, -u italjani, imma rrit nara xkodba Maltin uh, i Allora lek għandek il-konċet li kienet taqra l-Herbert ta ta Ganado, per eżempju, um, biex anka niskopri il-linguħċ taħħom u il l-mod kif jajdua, l-mod kif jahzbua, uh, kif kienet għettin kitab il-letteratura, meta kienu għadhom zar. li lija kienet parti. ed Ma tan naqra għal proġett ekna. Nifem, et aħjar eħe isu l-odda tal-kidba xinu, memmu kol li naħseb fit traduzzjoni jitħadmu kol u xek dawn il l-lit estiza ti huma u ma akwalina, un bat id-dizjonarju, vera, un bat la darba tidra te xek ta' kull jum, ma ta' biex t u taqra ma tkunx ridom il-bot naħseb minnek dawn. Le, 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 u ġifiri daqs romanz miktub minn xaħti, u jajni dizzjonarju biex jisum għandhom għal kemmu huma differenti imma huma kollha depozitorji ta', ta klimu espressjonijiet u għandek. l-istoria ta' kull kelma, dik ta' fasċina ħafna l-etimologija tal kelma u li toħodni l-ura fi' żmien u dakwa dikja raġun, il-mod tijaj kif niskava u koll l-identita bħala pala Maltija u Maltija li man eix Malta. Ġifiri għalija li edha brussell, fil-kamra tijaj bħu brussell, immam mdawra b'daw il-kodba kolla Maltin li għat nikteb dwar Malta, dwar Malta ta' żmien innannit tijaj, jisun nerġan isso da l-eruq li nibzaħafna li jitaċtu dijem. Li jinti pretjuza dwarum. Wasal il-ħin li naqraw bieċa, pero t-istatatina ftit il-kontest ta' biex bish, kam <coughs> minni t-esegwina jifem fil-lima parti tal-ktibġeja din. Jina zilt parti mill-bidunet, l-ewel parti id-dedikata eh, li kili li... Um, uwa il-missir li minħabba min fiħ tibda l-istoria kollax, kif, kif inti għu uh, rakkont ġenerazzjonali ħafna jimxie minn ġenerazzjoni għall oħra u um, kili fil-bidunet ta' romanz nindunaw, insiru nafu li għamel ċajta goffa fuq uh, dan il-karattru li huwa identifikat bħala il-misslem -il li laqas هو شايطا كش تركيا وعربي، عمل له شايطا غوفا باللي تاهل الهام تاع المايا، من عرماالو، و ال ال مسلم صحتو، صحت الراجل اللي كان يهدم الماك، و داس صحت للكيلي، ولل وليدو وليدو اللي توليدو اللي اللي يافكولو، و كيكو شها جالت كيكو تجري اللوم تبقى ديا اما متسانيلو ġo selmun, ġviri ġo gżira diġa izolata mill pieta d-dinja, un bat għandek il-raħal terġa iktar izolat. Superstizjoni, il-maġija għandhom karattru personalità li dal f'dal kutipu. dik li għan raġuni għalfejn pal naqra ħafna fuq sħaħar u prattiċi tal-okkult, eccetera, insomma, interessi, naqra ħafna fuq sħaħar u dik il-parti għalek.

U b'illa u saħħa ta' raħal bin l-art ħanina li kien, nizzal il-leminija fuqon il-fenek li stira, triet u miet. Tassew ħaseb fil filli kien fenek, jaħseb u jibżam il-bnidem, u issa muxej, memx t-weir, memx ħaxix kull-jum u kemxajn il-ma, issa memx ġiris frenat imwerwer minn daqqiet l fis tal-bal li kien jammar maħħom. Issa memx ġiri u twejr f'nofs tal-lejl minn xi far kbir li jinżelin kissin fuq ir-raf. Issa jintemmu tifkiriet ħinja ta' meta kien għadu u ġrieden daqsiex kienu jidħlu jġru bħala firet li jaqbdu l wieħed minnhom u jġorruh magħhom il-barra minn taħt il kaxxol ken ta' u jaqbdu lu żaqqu b'gidma waħda jperċuha u jġabdu u jitħanżru mġewħa fim sar u jġabdu jqattgħu jiklu f'nofs tal-lejl u bebda hoss. għal dik kontattejt il-sentenza twila. Iva, u tkompli għax fil-fatt għadam ma dik is-sentenza. Inti li biex biex niqafhemmek għax tkompli u tkompli u tkompli u Tlet punti, un um bat tifina. Jħoġbuni ħafna s-sentenzit għal. fil Marta Marta, kolli Problema ma l tal-provi ti li xol sabi ħafna, pero d-għemili. Un qasru għom f daw s-sentenzin qasru għom imma specialment fil-rakonti, ewwel persuna jħoġbuni ħafna din il-ħsibijiet li bqaw. il ċirkulazzjoni l-ossessjoni fil ħsib minn naħseb il-li taħdem tajjeb ħafna ma e, sentenza mġebda. Hawnhekk e, id dettal li jidħol fih kemm flatt tal-qtil tal tal-annimal, imma -hmm. anke kif jidħol fil-irkejjen fi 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 ta' tal-ħajja ta, ta' dan l-animal u ta' xqet jġilu wara, wara mewtu għalija toħlo rabta kbira bejn il-bniedem u, u, u l-ħajja li l-bima li għandu fidejħu l-mod kif jiex maħħa li għanda iġġorru kol ħafna eh, responsabilta u ħafna eh, sens ta' etika u kol li l-ħajja l li, li, li jiet it Ġifri li l-in jisum mit-tifsira metaforika ta' għalfejn xirwol din, din il-parti għammu kol dan, dan il-level il li hor li naħseb i l mod kif fil-ktib xolo. Eh, saħħa kbira f'din ir-relazzjoni u rnexxielha tkompli tidwi x'kumenti għandek fuq il-parti għalfejja li taqra lila. Ir-raġuni hi illi kieli kif jieġilu wkoll Mario tifel tiegħu u mbagħad Silvio tifel t tifel Dawn huma personaġġi pjuttost introverti li naraw li hemm ħafna tewdin tal-tewdin f'moħħhom. دور الرول تحم في السوشيال ميديا و كيف كيف أتي جموع من هابا و جنت المحي و منكملن فيزيكو بالمنارو في ماريو أه, لي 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 تويلد بالاتو سكيزي mm -hmm. لي كي كلهم عزبس نازبوه داربتينم يجوا ترتفت <coughs> من لاول ما فيز من لتويلد و أه, كانت تدر إيسال الماركات تشتان Eh, Għallur għandek dan il-ħafna tewdin u fuq il-iktar eh, fuq xedin namlu għaw, jek ħajetna dġa ġit deċiżam minn qabel, x, -x, -x saxħanna Għallur għakili li huwa introvers u, em mm -hmm. emozjonali eh, jisbicħa jħaris li l-annimal li forsi iktar minnu għandu iktar eh, libertà u iktar hiles għax forsi ma jewdinx, b'dal mot jew jewden u kol. Kif jħossu l-annimal e, fil-rigward fil tal-bnidem, illi l-bnidem għandu fuq, mm -hmm. e, li jitihdaqa u jimiddu. Iġifiri il-ħsib u e, il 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 t-tawdin ossessif ta' kieli, imbat naraw f-Silvio, iddur ħafna drabi fuq l-annimal. E, Per-exempju, f-Silvio naraw il lafsa ta' qalb li dejjem iħoss meta jara li xi annimal ġi maltrattat pereżempju rabja li jħoss jifhem il-vulnerabilità tal-annimal u ma jifemx għalfejn il-bniedem ma jatix l-importanza lill-annimal li l-annimal jistħoqlu bħala daw li ngħixu flimkien wara kollox din id-dinja. Dawn huma domandi li

mela il-romanz kif diġa diskutajna forsi muxaw, jino, you know, għint romanz polifoniku, ġifri għandek mm -hmm. l-erba fazijiet differenti eh, tal-ktib jirrapprezentaw vuċi differenti. Eh, L-ewel tlita u marġil, mm -hmm. u bat vuċi ija ta' om Silvio lija għaltea. Eh, u emmek, jisu um, emmek naħseb l-annimal xiftit mill-jow relazzjoni tal-bniedem ma, ma l-annimal tisparri si. it it tem jibqawem, ma ma jibqax jesplorom uh, b'dan il-mot. U jibda it-tawdin imur isu kol f, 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 f direzzjoniet t b'għajt għadni ma zattament eżattament għalfejn mar f'dik id-direzzjoni. U qed r referi għall-inċest, mm -hmm. għall-relazzjonijiet. Isu l-ossessjoni li zviluppa Silvio li maħadni xħil eh, taħħa eh, f-missiru kif il-mod mm -hmm. kif, kif missiru kien jirrelata man-nisa u kif kieli kien jirrelata man-nisa u isu kelli zewċ mistoqsita u kelli zewċ kurjozitajiet. Kif ir-relatajt mal-karattri femmini femminili tal-ktib u x'qed jipprova jagħmel bl-inċest? Bl bl isu qed jipprova jixxokk, qed jipprova jagħmel. Jiena ma nħoss li mill-affarijiet mil li rajt ta, ta' Paul B. Borch u għacħar illi fil-kidba tiegħu u rrit jittratta uh, kwistjonijiet illi u reali li jiseħu fil, fil, komun fil komunitatana fil-pajizna mm -hmm. fil u kol, imma li jissoltu ma nikdbuġ dwarum minħabba ċensura, minħabba autoċensura, minħabba li mux jisu uh, u ma uh, kwistjonijiet diffiċ li ħafna u skom ħafna. Imma hu iħoss illi la jseħħu għandu jikteb dwarhom. Ġi dik nħoss fil-kitbiet l-oħra jiena elu u beżat u demat dejjem l-istess idea dejjem għandek din il- dawn is-sitwazzjonijiet skondi ħafna. L-inġest idher it-testi naħseb ma nafx, ma nafx ngħidlek, ma niftakarx naf li ktar l-iktar li ħassejta. U wkoll it-tqanqil sesswali, jiġifieri dik minħoss li huwa suġġett li fit-tmeninijiet naf li għal-kem kienem kidbiet, per eżempju, semmejt l-inospiteru, semmejt u koll il-toni kasardajn, kienu għadin jitkelmu fuq infedelta u xejn referenzi għall-omosessualita. Borċ naf il-li kien interessat ħafna jishtiq jiktab iktar dwar il-pedofilija, per eżempju, u ġi ċensurat. U ma seta ma jista għalfejn, għalfejn, ik dawn l t-seħu, għem bżon li nitkelmu. Issa fil-kasta, il-kasta l-inċest dal li u partikolari ħafna għalix. Silvio huwa għaddottat sewa u jitrabba minn mara u raġel illi jaf mill bidunek li mumiex għomu e, U jem ħiel zejr ta' li u bħala gbir ħares li id il-mara illi li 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 rabbitu li maqatma sejħi la' li jarali sabiħa per eżempju li jem ħiel zejr ħafna ma' jem ta' forsi an li dawn huma raġel u le? Fil-fatt li li oġbitni ħafna kemm jitkellem fuq nisa kbar fleta u koll, imma memma mem assolutament lebda referenza tal għal-leta taħħom, dejjem ġmil, ġmil, saffita ġmil, ħarġin, jesu memx preokkupazzjoni, mm -hmm. u distinzjonijiet bej li ċisma differenti tal-mara ta, ta, mm -hmm. ta, ta, mm -hmm. fil-periodi differenti taħħajieta. Sa' metan batta salommu, fil-fisċena um, um. mm -hmm. ma u Fil l bioloġika mm -hmm. U ma trabbix maħabħala u meġifiri, l-imbaddin t għal-relazzjoni inċestuza, miex ta' ta' barra minna, għax laj ma rabbitu bħala bina, u ma trabba maħabħala, pero jafu li juma. U kif intlaqa da' suġġet da' izmin, għax fil-publikazzjoni tal-84 li naħseb kienet l-ewel publikazzjoni, jisuf il nota l-arri, jiskuza ruħu kważi li marremmek, u għemmeket. <laughs> Rajt, dik il-nota. Imma kif għet nejt li jitjajad bil-maqli. Jinnħas il-li. Jinnħas il-li. Skużawni għek telift speċi. Naħseb, għet naħseb fil-ħagġa li jiktab fil-ktib. Dunal u dal-lu. U fil-fat Li il u Li għajt għara minja dżarda, mux għet nikwata, għara minja dzarda għajt li mux veru. Da ħanijt, zieti f-publikazzjoni johra. Iġviri, għalija u jissu speċita skużawni, jeket għetni t fuq dawn is-suġġetti da' diffiċli, pero jesistu. U għadu, għadu kittib li għetimur et, f f'postijiet diffiċli fl-ħar. Jina li għetni n-kvjeta li imur uh, imma bil-mentalita' ta' t-tmeninijiet. Li ir realtà ma' Ara, il, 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 -il ta' t-tmeninijiet u nasib sa' l-2000 ija il-realtà ta' Malta ta' waħda magħluqa le ma konna iżolati mentri f'dan is-seklu permezz ta' l-internet żgur l avvanzi teknoloġiċi jekk ma tistax tħossu daqshekk l luq f'Malta għax għandek mod kif toħroġ il barra mar virtualment u jekk tħossok outsider jekk tħossok li ma tappartjenix għal komunità taf li hemm dek komunità enormi online li tista' tkun tagħmel parti minnha. Jġifieri ma tist jiena nħoss li ma li dik forsi wa nuqqas. Intilfed Naħseb kellna kellna lok hawnhekk fejn nibqgħu nibqgħu għaddejn. Grazzi ħafna, grazzi Loren, veru skop rejt jiena qatt ma kont ma kontx rajta rajtu dan ir-romanzu. Messni ħafna li l-wkoll u stajt nifem aħjar permetz tijow anka ikil batijak meta, meta dort l-uralija. Grazzi u nsellem u koll l-minsegwina din il-dawn il-poddat letterarji tistaw tisimawam fuq Spotify, tistaw tisimawam fuq l-Apple Podcast u jxandru kull narta tlita fi sitta fuq il-pagġna ta' Facebook tal-Konsil Nazjonali tal-Ktib fuq il-pagġna ta' Molta Today u koll. Nsellem l kom u grazzi tal-attenzjoni. Nirringrazzjaw lil Dinger Salons li huma l-sponsors ta' dan il-programm.